Laġir ta' nis li għajdu li jużaw terapija reparativa biex jibdlu personu homoseswali, fetero-seswali, jista jisir għat illegali. għal dan il-ministru Helena dalli għu għat sessjoni uħra tal għad għvern li jisma. Il-ministru zvelat kif il-Konsil Konsultativ LGBTIQ għet jaħdem fuq proposti li minnom se jisira bot liġi l-imbat se jitrestaq fil-parlament. Fl-istess laqal ministru Dalli għalet u koll li dal se tibda konsultazzjoni publika dwar il-liġi tal-koabitazzjoni. Liġi li taħt amministrazzjoni precedenti kienet tħallit fuq li xkaffa u li lan u li tipproteġi proteġi żewġ naħat fil-kopja mux miżewġa. Dik ma l-ministru għad-dialogu Soċjali kienet laqa uħra ta' gvern li jisma li rat l-interventi kontinwi mill-udjenza fost ta' Marcel Pizzuto, il-li l autorità tal-kompetizjoni u l-affarijiet tal-konsumatur. Semma kif għaddeja ħidma biex il-konsumatur ikollu dejjem il-prezzijiet ġusti fuq li xkaffa. Interventi jħorkin ta' ċermen tal-MCSD John Bencini, li semma kif dan il-gvern jiddiskut l budget fil-miftuħ u bit-trasparenza. Kien għaj li jemme kissa sentiju nofsu, forse li ktar ħħġa għaj jekk impressionatni dom tem. Ija, meta n'iġu biex nitkelmu fuq il-budget? Mek, il-diskors fuq il-budget jibda ħafna ħafna qabel ma t biħintkom. Il-budget ma tux kif kien fl-modi kien n'iġu bil-bagalja t-iftakru kie xie segret tal-istat ma jħaf misteri. Il-social parties ikunu ħadu partija t ħafna biex il-budgets t-għana ikun u budgets mux imma l-budgets li joltu verament il-poplu t u l-ħaddimat Oħrajn semmew kif il-progress li sar fi departiment taħħom et-tikun ta' model għal pajzi oħra. Bħala autorita Maltija ġiet mażula minn mill il-Germania biex tintuża bħala eżempju għal mod kif qegħdin waslu l-informazzjoni fost oħrajn fuq il-post tax-xogħol. Dan huwa ħaġa li hija xi ħaġa pożittiva, xi li ħaddejn ħafna l-soċjetà speċjalment il-posti tax-xogħol u nemmen li Huwa grazzi għax-xogħol qed isir kemm minħa tal-awtorità kif ukoll mix-xogħol qed isir mill-Ministru nkfisa. Oħra kelmu fuq is-settur volontarju, l-aktar dwar il-ftuħ ta' ċentri fejn la komplu b jkomplu s Sara tċena l-iskema taż fi fis-settur tal-volontarjat u hawn kien rimarkat li diġa' hemm 30 kumpanija li l-estatilqa lil dawn iż biex jagħtu l-kontribut tagħhom.